Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello! Jingħadni hawn narrex u nfittex f'qiegħ il-baħar. Niltaqa' ma' ħafna kreaturi kbar u sbieħ. Laħwina x'dalma waqgħet hawnhekk daqqa waħda. Ma tinkwetawx ta' dik għax għada kemm għaddiet l-ikbar annimal li jeżisti fid-dinja. Iva, l-ikbar waħda u tgħix propju fil-baħar. Qed tindunaw għal liema annimal qed ngħid. Qed nirreferi għal baleni. Ara, din il-balena. U hemmnuni, il-balena hija kreatura kbira ħafna. Ħanispjegalek daqsxejn ara. Tafu kemm kbira l-karozza tal-linja? Kbira, mhux vera. Issa immaġinaw 3 karozzi tal-linji wara xulxin. Mhux waħda imma 3. Ta' sekk kbira l-balena. Tal-biża kemm kbira x'veru. U trid ngħidilkom xi ħaġa interessanti, il-sin il-balena jiżen daqs il-junfatt. Il-junfatt ta' mhux ċajta. U ħaġa oħra vera interessanti, fuq ras il-balena hemm toqba jgħidula blowhole. Issa bħal imnieħer il-balena, imma flok qiegħda fuq wiċċha, qiegħda fuq rasa. U l-balena tuża din it-toqba propju biex tieħu nnifs minnha, nifs il-ġewwa u nifs il-barra. Imma l-baleni ma jistgħux jieħdu nnifs taħt l-ilma bħal ħut, għalhekk iridu jitilgħu fil-wiċċ biex jieħdu nifs minn din it-toqba speċjali. Meta jonfħu l-arja l-barra, l-ilma ta' madwar it-toqba jitla l-fuq u joħloq spray kbir. Wow, għaraw da xejn kien joħroġ ilma. U għalissa se nurikom. Għandi ritratt ta' waħda mill-aktar annimali favoriti tiegħi. Tada! Id-denfil! Denfil! Ara kemm ħelu dan id-denfil. Id-denfil bħal balena ma jistax jieħu nnifs taħt l-ilma u wkoll għandu blowhole fuq rasu. Id-denfil huwa wieħed mill-aktar kreaturi tal-baħar ħelu u li jħobb jilgħab. Għandhom wiċċhom dejjem hekk ishom ferħanin. Wow, vera qed nieħu gost nara dniefel jaqbsu fl-ilma. Id-dniefel huma ħlejja intelligenti ħafna. Intom ġieli rajtu xi denfil jaqbeż fil-baħar meta tkunu qed taqsmu bejn Malta u Għawdex. Ara Zizi, illum ġiet ħarġa sal-Akkwarju Nazzjonali ta' Malta biex tara ħafna tipi differenti ta' ħut. Kemm hija ċitata Zizi, kemm qed tieħu gost. Il-laħwa kemm hawn kbir. Tħares fejn tħares Zizi qed tara ħut kullimkien. Hawn ħut kbir u hawn ħut żgħir, ħut gris u ħut ikkolorit. Ara din il-ħuta, din ngħidula ħamiema. Mhux bħal ħamim li nara jtir fis-sema ta', imma ħamiema tal-baħar. Bl-Ingliż ngħidula stingray. Ara dik il-qarnita kemm hi sabiħa u kbira. Ara dan. Dan bl-Ingliż ngħidulu shark u bil-Malti tafu x'ngħidulu tfal. Kelb il-baħar m'għandux jaqsam xejn mal-kelb li jkollna fuq l-art tafux. Kelb il-baħar. Kelb il-baħar. Kemm hu żgħir dan il-kelb il-baħar. Kemm hu gustus. Min jaf kemm għandu snien? Il-laħwa xi ġmiel hawn. Kemm hawn ħud differenti. Kemm importanti li nieħdu ħsiebhom. Il-fekruna jitgħix fil-baħar, torqod u tqum ġol ilma kuljum.
tixxarrab u jekk jitla l-art se jħoss il-bar jekk tagħmel ix-xita jkollu bżonn umbrella. Il-qarnita jitgħix fil-baħar li torqod u tqum ġol ilma kuljum u ma tinkwetax li tixxarrab u jekk titla l-art se tħoss il-bar jekk tagħmel ix-xita jkollu bżonn umbrella. Isma, araw ftit. Għandi din il-buttuna kbira u ħamra. U meta nafasa, se nisimgħu xi ħsejjes minn taħt il-baħar. Tgħinuni naraf li ma ħsejjes huma dawn. Jiena lesta biex nafas. Intom lesti biex tisimgħu? Lesti? Attenti, ara ġej. Mhuwiex il-ħoss tar-rieħ? Mhuwiex il-ħoss ta' magna tal-karozza żgur aqqas. L-aħwa, dan qisu l-ħorn ta' xi vapur meta jkun ħireġ mill-port. Imma lex kull waħda mela taħt ilma l-vapur jdoqqu l-ħorn. Eħa nerġgħu nisimgħuh. Dan huwa l-ħoss li tagħmel il-blue whale. Il-blue whale hija l-akbar balena li teżisti. Kemm hi sabiħa u kbira mhux veru. Nerġgħu nafsu ħbieb. Ara ġej. Il-laħoda sejjes. Dawn sejjes huma differenti ħafna. Isom hekk donnom qed jifirħu. Ħanerġgħu nisimgħuhom. It-tarfuh dal-ħoss ta' xi xinu. Dan huwa l-ħoss ta' dnifel. Id-dnifel jużaw dawn il-ħsejjes biex jilagħbu, biex isibu triqithom u biex isibu l-ikel. Kemm ħadd gost niskopri dawn il-kreaturi tal-baħar magħkom. Intom ħadtu pjaċir. Issa niltaqgħu għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum